Bella, il-kelba li nġibet Malta minn fuq l-MV Aquarius tinsab f'kundizzjoni tajba u qabdet it-triq tagħha biex tħalli warajha it-trauma ta' jimtwal bejn sema u ilma. Fiċ-ċentru tal-kwarantina f'Ħal Farruġ sibna lil Bella fuq saqajja bil-pil nadif u b'kurzità biex tesplora l-madwar tagħha. Dr. Sabrina Bonnici, veterinarja, spjegatilna li l-avventura kera li għaddiet minna Bella affettwata, imma finqas minn ġurnata diġà tilfet ħafna mill-istress u l-biża li kellha. Għada mixtiekol u naħseb qed timmissja l-owner tagħha xkun min jidħol tħares biex tara forsi tara xi ħadd li taf. Mal-wasla tagħha f'Malta, Bella inġibet hawn u sarula l-ewwel testijiet. Għamilni l-ewwel health check u mbagħad ħallejni għad istrieħ naqra. Issa illum inkomplu l-affarijiet meħtieġa li għandha bżonn biex jekk tiġi rilokata mas-sit tagħha fil-pajjiż fejn ħajjiġi milquh tmur miegħu. Jidher propju li sit il-kelba huwa wieħed mill-immigranti li kien fuq id-dajsam li minkejja l-ħarba tiegħu ma setax iħalli lill-Aziża Bella warajh. Fil-fatt mhuwiex esklus li saħansitra ħallas il-flus biex Bella tagħmel dan il-vjaġġ miegħu. Dr. Bonnici spjegatilna li l-proċess ta' kwarantina f'dan il-każ huwa twil għax il-kelba mhix ġejja minn pajjiż fl-Unjoni Ewropea, ma kellix microchip u lanqas dokumenti. Għaldaqstant tul il-jum ta' tnejn kellha tingħata t-tilqima kontra r-rabja u ssirela l-microchip biex imbagħad il-futur tagħha jiddependi skont x'se jsir minnha. Jekk ħatibqa' eventwalment hawn Malta xahar ieħor noħdula t-test tad-demm biex naraw li kollox qiegħed sew. U mbagħad minn hemmhekk suppost jibda il-proċess ta' kwarantina li jdum 3 xhur. Imma jekk jgħidulna li l-kelba ħad titlaq mas-sit, u mbagħad nitkellmu mal-counterparts tagħna barra fil-pajjiż fejn ħejjiġu mill-qawgħajn u naraw jaċċettaw ixi. Biex ix-xewqa issa li sid il-kelba jkun jista' jittieħed biex iltaqa' ma' Bella sabiex tkun tista' tagħmel il-qalb u tirpilja l kollox.